Fl-aħħar sigħat pajjiżna rreġistra 2 każi pożittivi ta' Covid-19 filwaqt li fiequ 5 persuni oħra biex bekk il-każi attivi niżlu għal 64. Għal ġurnata oħra ma kienu reġistrati ebda mwiet bil-fatalitajiet jibqgħu 419. Sal-ħamis kienu nataw 576,256 doza tal-vaċċina kontra l-Covid-19. B'aktar minn 251,000 persuna huma mlaqma biż-żewġ dożi. Mill-bidu ta' din il-pandemija f'Marzu tal-2020 kienu reġistrati 30,579 każ ta' dan il-virus, dan filwaqt li fiequ 30,096 persuna. Sa issa 76% tal-adulti Maltin ħadu l-ewwel doża tat-tilqima, filwaqt li 57% tal-adulti ħadu t-tieni doża. Ir-rata ta' każi pożittivi bħalissa hija dik ta' 0.2%. Intant il-ġimgħa tħabbar li bħalissa m'hemm ebda pazjent fl-ITU li hu pożittiv għal coronavirus. Waqt il-konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mill-Ministru tas-Saħħa, Net News għamel mistoqsija dwar li ma varjanti hawn f'pajjiżna bħalissa u kemm hawn każi pożittivi tagħhom. Iżda din il-mistoqsija baqgħet ma ġietx imwieġba. Min-naħa tagħha Supretendent tas-Saħħa Pubblika l-Professur Charmaine Gawci saħqet li għalissa ser ikunu qed jitwaqfu l-aġġornamenti ta' kull nhar ta' ġimgħa brabta mal-Covid-19. L-istess kif kien sar bħal dan iż-żmien sena.